Is-sistema ta' emerġenza għat-tfal neqsin magħrufa aħjar bħala Amber Alert issa hija fis-seħħ anki f'pajjiżna bħala Amber Alert Malta. Waqt it-tnedija uffiċjali tagħha l-Ministru Carmelo Abela spjega kif diversi kumpaniji bħall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u anke l-istazzjonijiet One issieħbu ma' sid biex mit-teknoloġija tagħhom jgħinu lill-Pulizija fit-tfittxija ta' tfal neqsin. Frank Hohen, rappreżentant minn Amber Alert Europe, qal li s-sistema tħarreġ lill-Pulizija biex jaħdmu mal-pubbliku, sew jekk individwi u anke jekk entitajiet f'każi fejn ħajja it-tfal tkun friskju. Fost oħrajn meta dawn jaħarbu mid-dar jinħatfu jew f'każi ta' tfal immigranti. Fi ftit kliem, Amber Alert tfisser li kulħadd ikun qed ifittex it-tifel jew it-tifla nieqsa. Maltese police is an excellent police service. They do excellent work. But sometimes they will need the help of you, the public, to help them. So not every child will automatically be in Amber Alert, just the cases where they think that you can actually help. Fl-Ewropa biss madwar 250,000 tifel u tifla jiġu nieqsa fis-sena u iktar minn nofshom jisfaw maqtula minn min ikun ħatafhom. Għalhekk Amber Alert diġà daħlet f'5 stati Ewropej u fi 11 il-pajjiż ieħor barra mill-Ewropa. Il-Ministru Abela tenna li f'Malta każi estremi ta' ħtif ta' tfal huma rari, iżda il-Pulizija se jaħdmu għal protezzjoni ta' tfal Maltin skont il-każ. Tagħmel differenza kbira li kumpanija li entità tissieħeb ma' dis-sistema ta' Amber Alert għaliex. Għax bil-mezzi li huma għandhom diġà jistgħu meta jkun hemm il-ħtieġa ta' li jixxandar dan l-alert dan jistgħu jagħmluh bil-mezzi li huma għandhom. Allura qed nitkellmu fuq l-Ajruport pereżempju Internazzjonali ta' Malta bil-mezzi li diġà għandu l-Ajruport stess jitfa' dan it-tip ta' messaġġ fuq l-screens tiegħu li hemm ġewwa l-Ajruport stess biex in-nies li qegħdin hemmhekk ikun jistgħu jarawh ukoll.